4 gruppi Maltin, il-netwerk ta' soċjetà ċivili, Occupy Justice, il-Kennisa u l-awturi qed jappellaw lil gvern Grieg sabiex joffri ażil lil whistleblower Russa Marija Efimova. Mat konferenza tal-aħbarijiet quddiem l-ambaxxata Griega f'Taxbiex, inċidentalment ftit metri bot mill-kwartieri tal-Bank Pilatus fejn kienet impjegata Marija Efimova, il-gruppi raw littra li kienet indirizzata lill-Prim Ministru Grieg Alexis Tsipras. Fl-ittra huma fakru li Efimova qed tiffaċċja talba l-estatizzjoni fuq allegat każ ta' miżappropriazzjoni ta' inqas minn 2000 euro fuq talba ta' chairman ta' bank li qed jiffaċċja 125 sena ħabs fuq sensiela ta' reati finanzjarji. Huma qalu li Efimova kienet tat informazzjoni dwar l-attivitajiet illegali tal-Bank Pilatus lil Daphne Caruana Galizia li eventwalment inqatlet permezz ta' karozza bomba u li b'riżultat ta' dan Efimova ħarbet mill-pajjiż minħabba l-periklu ċar fuq il-ħajja tagħha u tal-familja tagħha. L4 gruppi saħħu li m'hemmx demokrazija mingħajr ġurnaliżmu ħieles u m'hemmx ġurnaliżmu ħieles mingħajr il-protezzjoni tas-sorsi. F'Malta ġurnalista nqatlet u s-sors tagħha kienet fil-mira ta' attakki, sfat eżiljata, f'diffikultajiet finanzjarji u issa anki bit-teddida ta' arrest. Fid-dawl ta' dan kollu l-gruppi qed jappellaw lill-Prim Ministru tal-Greċja sabiex jagħti ażil lil Marija Efimova.